في البوزيسيونيت الزوج بلايص اللي بدلوا بينيتهم زغول ما عندهم شي سيس كاركتيرستيك Corin Young li s-soltu jilab jow fuq uddim jow nkella mal-linja u fatti jidher li siħu postu fuq uddim u jidher li Ryan Fennec se jkun mill-li qattara jensissa l-player li jihu post Jason Lee uddim il-difiza. Fil-fat dik memġ dubju fuqa, jisa wedi li tjara kusaj zommu sistema ta' diamond, ta' 4-4-2 diamond jow nkella kusaj ilbu għal-sistema 4-3-3. Ikollu indikazzjoni kif ħajpostjaw ruħhom il-plejz ta' Valletta wara din il-sostituzzjoni hekk bikrija fil-partita. Daqa ta' ħarta għalhekk għall-Valletta li wara 26 minuta lob kellhom iwettqu l-ewwel sostituzzjoni bil-plejer Jason Lee van Delanoa ma jkunx jista' jkompli l-partita u minn floku jidħol il-plejer Aziz Corin Young. Li proprju daħal issa fl-azzjoni mill-ewwel ballun però spiċċa barra wa. Trowin għal Birkir Kara. Sal-elettant Birkir Kara għadu momentarjament braġel inqasa kif Rowe Muscat għadu jieġi medikat barra Rowe Muscat li lesta l-medikazzjoni tijaw issa Rowe Muscat li sarritlu fascia malaksa u jider li jil-player għal-kam ħajkompli bil-partita tijaw muwix 100% fejnajni għemmek aktar kmini fil-partita weġġa darbdej u issa kalla sirlu din il-fascia bħala prekawzjoni biex il-player kun jista jkompli bil-partita tijaw. Ma Valletta permess ta' Deni Dos Santos ballun minn 25 metru bot, però l-konklużjoni tiegħu fermoli l-ebda periklu għal ħaber bejn l-asti ta' Birkir Kara. Valletta li qed juru aktar minn dik li hija intenzjoni li ifittxu l-gol din għall-ewwel taqsima. Fil-fatt nistgħu nikkonfermaw li nbidlet is-sistema tattika ta' Valletta tilabu berba tlieta tlieta. Kif għadna Ryan Fennec qed jilab fil-pożizzjon ta' Van Delanoa u din id-difiża Mia għandu saltant Luke Demek jirbaħ id-dwell ma' Frank Timil anzi ma' Haruna Xola Xodija però l-possessi jieħduh lura Birkir Kara Zek Muscati għadġe xifti temek juhu l-ballon emek Jonathan Benitez nuqqas fil-difiża ta' Valletta permess ta' Luke Demek il-cross ta' Benitez lejn Kamenzuni u l-konklużjoni emek anzi ta' Paul Fennec Despiċċa barra ballum maħdum tajjeb minnaħa ta' tim ta' Birkir Kara li approfittaw mill-iżball ta' Luke Dimek żball inġenwu hemmhekk minnaħa ta' difensur internazzjonali ma' ti li regala azzjoni tajba li tim ta' Birkir Kara però il-konklużjoni finali ma tkunx preċiża li Valletta hawnhekk nistgħu ngħidu ħelsuha ħafif. Biss barra l-iżball ta' Luke Dimek kien hemm tnejn le plejers fil-kaxxa pratikament iż-żgħira ta' difiża minn Valletta. Iħarsu ħallew il-ballun jgħaddi minn ħdejhom. Ġifieri hemmhekk kien naħseb ukoll kien sforz u frott il-bidla tattika u sostituzzjoni Valletta qed jieħdu ftit tażmin biex jaġgħu jissettjaw. Konna ngħidu li ma' Ryan Fennec jibqa' Rodrigo fuq Fulemin u hemm Ħamza fuq ix-xelluk u mbagħad għandek tliet attakkanti li sissa il-Njang mar bħala l-attakkant prinċipali fuq il-ġnub. Għandek il-Denny u l-Nafpi biss jina nemmen li aktiv jizvolġi l-ħin fil-partita jibidlu anki l-pozizjoni t-bejnita. Soddisfazzjoni hemmhekk fuq Polzami tal-dak il-cross insidju sa daqs standin kienet it-tieni darba f'din il-partita li kellna cross simili minn fuq il-linja l-eminija ta' Birkir Kara għal daqs stand hija t-tieni darba wkoll li proprju l-attakkanti ta' Birkir Kara ma waslux fil-ħin u għalhekk ma setgħux jikkonkludu u din l-azzjoni sfumma tal-darba oħra fix-xejn. Nuqqas ta' attenzjoni għal-darba oħra fid-difiża ta' Valletta, però fortunatament għalihom Nixilom jiklerjaw il-ballun, possess lura f'saqajn il-plejers ta' Birkir Kara, Haruna jitfa' cross fil-kaxxa, Jonathan Benitez u l-ballun sfortunat hemmhekk il-difensur ta' Valletta, Jesus Camilleri li jitfa' il-ballun fix-xibka tiegħu stess fit-tentattiv li jilħaq qabel Jonathan Benitez. Inkredibbli kif probabbilment l-iqsar plejer 22. Nexxielu għal Pilġ Gandhi. Ekku, eżatt, għax Marino u Jesus Camilleri. Eżattament, naraw eżatt mesh il-ballun finalment. Pratikament ma missux, jiżgħu. Naħseb autogol ta' Jesus Camilleri. Hemmhekk għandu xi ftit ta' tort ukoll. Ma jridu naraw fejn kien il-goalkeeper, fazzjoni li żgur
cross bħal dak illo indikazzjoniet li anke qed nagħmel ripetizzjoni u goalkeeper se taħħa l-ballu u manqis li kien torta Jesus Camilleri li sab ruħu nof deklazzjoni u ħabat il-ballu ma dar u baqa' diħel fix-xibka. Ekku, fatti Jesus Camilleri kien sfortunat hawnhekk f'din l-azzjoni għaliex ballu pratikament ħabat miegħu. Però kien tajjeb ħafna hawnhekk l-attakkant Benitez li minkejja li mhux m'għandux statura twila però xorta insista li jola fiex kellhem hekk li kemm il-difensur u kemm il-goalkeeper bisaħatek Birki Kara marru fil-vantaġġ fit 32 minuta. David, konna għadna kemm qed nikkummentaw fuq żewġ azzjonijiet li waslu minn fuq in-naħa l-Eminija. L-darb'oħra l-gowl reġa' wasal fuq din in-naħa u Mark Miller qiegħed jinsista ħafna mad-difensuri tiegħu speċjalment biex minn fuq in-naħa tal-Lemin għall-Birki Kara ġifieri Xalluk meta jiġu biex jiddifendu Valletta iridu jkunu aktar preċiżi għaliex mhix l-ewwel darba li Valletta spiċċaw darhom mal-ħajt minn dik in-naħa partikolari. Naraw ir-risposta ta' Valletta u Aziz Korinjan fuq in-naħa tal-Lemin. Jibqa' jinsisti jitfa' l-cross, ballun jispiċċa f'saqajn Abdel Karim Nafti, però l-konklużjoni tiegħu kemm moli azzjoni tajba għal Valletta reazzjoni immedjata hawnhekk. In-naħa tal-Beldin, ħarba tajba ta' Aziz Korinjank u mbagħad ikun Deni bir-ras u bl-akrobazija Nafti jidher li ballun ukoll ġim xellef in-difensur ta' Birki Kara walek għandna l-corner għal Valletta permezz ta' Nafti, però jaħtaf tajjeb il-goalkeeper fost applaws tal-partitarji ta' Birki Kara. Jissum bataġġa fil-distribution Justin wara li għata mod eccellenti dak il-cross minna għata tal-tattin belti. Vera dak li semmejna li għet nsemmu li Valletta għet jiġu attakati ħafna fuq ixtiħata xellu taħħom u għet li tizemmi li għandhom li jenna t-sopardi għandu injeri u nijqas minn l-skwadra laqsijat fit 18. Ma naħseb li f'dan il-każ partikolari iktar milli minn fejn ġi l-cross kif ġi trattat il-cross wara li telaq minn saqaj l-attakkant ta' Birki Kara. Segwu dana it-throw-in minn fuq in-naħa tal-Lemin għat-tim ta' Valletta bis-solitu Jesus Camilleri li kien sfortunat li kometta l-autogol. Fawljat hemmhekk Ryan Kamenzuli għal Birki Kara wa free kick għal Yellows. Kwadrat ukoll żasuh Ryan Kamenzuli li jiġi hu l-ex player ta' Birki Kara William Kamenzuli. Joseph Zerafa jitfa' ballun perikolus hemmhekk indirizzat lejn Paul Fenek li kien ippressat minn Danny Dos Santos. Jaddu ballun lejn ix-xelluk. Kamenzuli ballun fit-tul, ballun twil wis però direttament fidejn il-goalkeeper Marino. Ballon fit-tul ta' Marino. Fil-kaxxa però jaħtaf hemmhekk il-goalkeeper Justin Haber. Sattant hemm mal-art ukoll il-difensur Joseph Zerafa li weġġa' wkoll tal-inċident. Probabbli rifsu l-attakkant Danny Dos Santos. Waqt li weqfa l-azzjoni nistgħu nsemmu l-konfronti li kellhom is-sena l-oħra fl-istaġun l-ieħor Valletta u Birki Kara. L-ewwel partita ġiet drota 1-1, it-tieni waħda rebħuha Valletta u ħebxej jumbat fl-aħħar sprint lejn ir-reb tal-kampjonat Birki Kara rebħu iż-żewġ partiti fiċ-championship u tnej bxej u ħebxej. U jekk qed jara l-istorja tal-riżultati bejn dawn iż-żewġ timijiet f'dawn l-aħħar ma nafx 10-15 sena jsib li dawn il-konfrotti ħafna minnhom kienu dejjem kumbattuti viċin ta' xulxin u żgur li huwa imprevedibbli ħafna tkun taf tista' tipprevedi. Konklużjoni hemmhekk minn ħata Rodrik Briffa li għal naqra ma sabx ix-xibka, però kien attent hemmhekk il-goalkeeper Justin Haber li iwetta safe impeccabbli hemmhekk. Rodri Briffa ħalt maħreċ jippressa ġifieri Rodri Briffa li għandu pratija fit-teknika tiegħu kemm għandu xhud tajjeb Justin Haber kien attent ma hemmhekk kellu joħroġ xi wieħed minn midfielders ta' Birki Kara jekk ma jilħaqx fuq Rodri Briffa ma l-inqas itelfu u jalaqlu l-ispazju kemm jista' jkun kellu every shot hemmhekk. Corner minn fuq naħa tal-Lemin wa Abdel Karim Nafti għal Valletta. Nafti bil-corner tiegħu. Daqgħa ta' rasu il-ballun jidher li ġi maqluħ minn fuq linja mill-istess goalkeeper Justin Haber fost ukoll lajta tal-gowl
ġurnata l-partitarji ta' Valletta, dini azzjoni zgur diskutibli, il-konna ċans nerġgħu naraw hekk propju issa, da' taras ta' Camilleri, ballun li le ma daħal. Le, kien sejf mill-laqwa ta' Justin Haber. Kien sfortunat mod ieħor hawnhekk Jesus, Camilleri. Eżattament. Għax daqqa taras kienet tajba, tajba ħafna, kien zmarkat u koll, approfitta hemmhekk il-difensur ta' Valletta, però daqstant tajjeb ukoll kien il-goalkeeper Justin Haber li f'temp ta' 30 sekonda wettaq żewġ saves l-ewwel fuq Rodrik Riffa mbagħad ir-risposta tiegħu fuq daqqa taras ta' Jesus Camilleri. Justin Haber li jistabbilixxi ruħu bir-riflessi li għandu dan goalkeeper ta' Birkirkara. Li proprju sissa f'din il-partita wkoll qed ikun wieħed mill-plejers determinanti. Wa Rowan Muscat bil-possess jiżbalja hemmhekk il-pass lura lejn Aziz Corinjan kissikat minn Muscat. Mendoza jgħaddi lejn Fenek, jirriskjaw hemmhekk Birkirkara, però jitlerja kif jista' Fenek lejn Haruna. Azzjoni minn fil-li jiddefendu Birkirkara f'daqqa waħda qed jattakkaw, dan huwa Haruna xolla xoddija jgħaddi lejn Jonathan Benitez fuq ix-xellug tiegħu, Benitez jikkontrolla. Idħol tajjeb fil-kaxxa u l-konklużjoni tiegħu blukata mill-goalkeeper Marino u corner għal Birkirkara. Fixklu fil-ġid Birkirkara hemmhekk bella xogħla forsi fl-ewwel parti tal-azzjoni kellu jiffinixxija u minn flok qasam il-Jonathan u tefawis il-barra biex jista' jikkonkludi. Mbagħad Jonathan minn flok qasam il-temi li pprova jikkonkludi u għamilha faċil għal-goalkeeper biex jista' jagħmel is-sejf. Benitez jagħti l-corner mill-ewwel lejn Kamenzuli, cross ta' Kamenzuli, ballun twil. Pallun li spiċċa barra u għagoti. Mikrofonu mill-ewwel il-Karolina. Ija, fil-fatt minkej li ir-reazzjoni ta' Valletta kienet immedjata wara l-gowl hawnhekk darb'oħra Valletta ir-recovery tagħhom kienet slow ħafna u għalhekk id-difita setgħet inqabdet fuq sieq waħda. Dan kollu Mark Miller kollu qed jirrimarka fuq hu xejn hemm u jinżelu tajjeb. Ħanaj, Karolina, dan huwa fatt kemm huma fast u veloċi tleta attakkanti ta' Birkirkara, ġifieri jekk il-tim tal-Valletta mhuwiex se jippressa kmini, mhuwiex se jipprova jaqta d-distribution li daw it-tlet attakkanti ħatkun diffiċli ħafna. Difensuri ċentrali tal-Belt tal-Valletta mhumiex fast daqs l-attakkanti tagħhom, fuq il-ġnub qed ibatu wkoll, jiġifieri jridu jalqu l-ispazji kmini, jippreżaw kmini għax jekk jattakkawhom bil-veloċità bil-kontrattak se tkun sitwazzjoni diffiċli ħafna għall-Valletta. Segu tagħna il-free kick għall-Valletta fuq il-ballun. Nafti, partita li sissa kienet waħda pjaċevoli ħafna, 40 minuta l-ob Birkirkara fil-vantaġġ. Il-free kick ta' Nafti klerja Rowan Muscat lejn Frank Temil, ballun fit-tul ta' Temil, però ballun twil klerja mbagħad hemmhekk Marino. Iżomm il-ballun in play Ryan Kamenzuli fuq in-naħa tax-xellug u Paul Fenek issa bil-possess. Lejn Garrett Xiberras, nofs il-ground, javanza Xiberras, jizbalja l-pass tiegħu li ġie interġettat, mbagħad jiġi fawljat hemmhekk. Hamza Berry u free kick għal Valletta. Dak kien faul ta' player bravo, faul tattiku ta' Paolo Fenek, hemmhekk ir-referi jiġi fid-dubju f'sitwazzjoni bħal dawn għandu xi karta safja li għax meta tagħmel faul tattiku hekk għandu jkun, biss kien diskret ħafna il-plejer kif għamel il-faul mar nexxielu jagħti opportunità li sħabu biex jaġu jieħdu posthom biex jiddefendu tajjeb kontra Valletta. Ekku, u nżid ukoll mal-kommenti jak minkejja li l-partita hija waħda aggressiva ħafna, s'issa hija partita korretta ħafna. Hija partita korretta u r-referi qed iħalli ħafna l-opattej, hija xi ħaġa li tagħtina ħafna pjaċir aħna meta naraw referi li jkollu l-kuraġġ li ma joqgħodx jieħu l-iktar deċiżjoni faċli ma għal kull ħaġa ta' xejn jisaffar u joqgħod juri ħafna karti soqor, dak mhuwiex il-mod kif għandek tirrefja, il-mod kif għandek tirrefja huwa kif s'issa jagħmel ir-referi illum u nawguraw li jkompli jkollu partita tajba daqskemm qed ikollu. Sattant huwa throw-in għal Birkirkara Ryan Kamenzuli bit-throw-in fit-tul lejn